hawnhekk. Pawlu jagħmel dal-kuraġġ enormi. Anka jagħtina ħafna kuraġġ li Alla min ħajsejjaħ eżisti llum il-ġurnata. Jista' jsejjaħ anka b'nies li aħna narawhom huma kontra Knisja. Bihom jista' jinqeda jagħtihom esperjenza tiegħu ħalli jkun jista' jużhom bħala ministri tiegħu. Però interessanti il-Papa jinota kif dil-ħnina li Pawlu rċieva issir għal Pawlu il-predikazzjoni tiegħu mbagħad. Pawlu jesperjenza l-ħnina li l-mulej jagħmel miegħu. Dan ma kienx jistħoqlu, Kristu nnifsu ħal l-inizjattiva li jersaq lejh biex jissejjaħlu għal għandu. U wara li Kristu nnifsu jesperjenza din per Pawlu, propju Pawlu mbagħad jagħmel din l-esperjenza fil-predikazzjoni tiegħu illi huwa jibda jxandar u jgħid kien Alla li ħabbibna miegħu. Kien Alla li ħabbibna miegħu. U allura Pawlu l-esperjenza tal-ħnina li huwa għamel jibdilha f'appostolat. U din wkoll għandha xi ħaġa xtejdilna nemmen jeżisti ieħud saċerdoti. L-esperjenza tal-ħnina li aħna nagħmlu, l-esperjenza tad-dnub tagħna jekk aħna ngħixuha fid-dawl tal-ħnina tal-Alla, mhix ostaklu għall-ministeru saċerdotali tagħna, imma ssir mod ġdid ta' kif aħna nesperjenzaw l-appostolat, issir tħabbira ġdida fil-ministeru tiegħi bħala saċerdot. Għax issa qed nippretka mhux biss kelma li naqrajt fl-Iskrittura, ma qed nippretka dak li hemm fl-Iskrittura imma li issa ħireġ mill-esperjenza tiegħi tal-ħnina personali li jiena nagħmel ta' Ġesu fil-ħajja tiegħi. Pawlu jgħid li aħna mbaxxaturi ta' dal-ħnina tal-Alla. Dan il-Ministeru tal-Ħbiberija ġie avdat f'idejna. Min qed jgħidu dal-kliem? Qed jgħidu dak li ma kienx ħbieb ma' Kristu kien jippersekwitah. Imma issa x'għamel din l-esperjenza tiegħu, irċieva dil-ħnina tiegħu, jista' jgħid dan il-Ministeru tal-Ħbiberija ġie avdat f'idejna lilna. Eżis ħuti saċerdoti, anke jekk tħossukom dajfa. Anke jekk tħossukom li f'xi mumenti tal-ħajja tagħkom maħbubin tiegħi. Forsi tlaqtu lil-mulej Ġesu, il-mulej li tħabbek lura miegħu u mhux biss minn dit-tannieqa ta' mħabba irid jagħmel minnek apostlu tal-ħnina divina, apostlu tal-ħnina tal-Alla li toħroġ mill-istess esperjenza tiegħek. U f'dan mument Ġwanni Pawluttini hekk ifakkar lis-saċerdoti allura illi huma jridu jersqu wkoll għas-sagrament ta' rikonċiljazzjoni. Is-saċerdot huwa l-bniedem li qara imma qabel kollox huwa l-bniedem li qer. Is-saċerdot li jrid jagħmel esperjenza permezz ta' ħuħ saċerdot ieħor li l-missier qiegħed janqu qed iħadnu miegħu qed ibusu kif għamel ma' Liben il-ħali. Is-saċerdot li tjerrerizza li huwa Liben il-ħali, illi kuljum għandu bżonn imur lura fih dan il-missier. Kuljum għandu bżonn imur lura ant il-missier. Irid jagħmel ta' kuljum din l-esperjenza tat-tannieqa ħnina tal-Alla li twaslu għal-qdusija. Ġwanni Pawluttini fl-ittra apostolika li kitab fil-bidu tal-millenju ġdid poġġa l-qdusija fiċ-ċentru tal-pjanifikazzjoni pastorali tagħna. U jekk dan il-Papa għamlu għal kulħadd kemm aktar għas-saċerdot. U li tkun qaddis ifisser li tistifu l-grazzja ta' Alla, mhux tagħmel int imma l-grazzja x'tagħmel fik. U s-sagrament tal-qrar huwa mument qawwi biex is-saċerdot jidħol u jesperjenza f'din il-qawwa u f'din il-grazzja ta' Alla. U allura importanti tiegħi ħuti saċerdoti ma nitbedux aħna stess mis-sagrament ta' qrar. Nersqu ta' spiss lejn dan is-sagrament. Niftakru li l-mulej qed jistenna lilna wkoll biex ifejjaqna għalilna Ġwanni Pawluttini. Is-sagrament ta' qrar huwa l-fejqana s-saċerdot, Ġesu irid ifejjaq is-saċerdot permezz tas-sagrament ta' qrar. Irid jirċievi lit-tannieqa li tfejjaq mhux biss li taħfer imma anke li tfejjaq il-qalb tas-saċerdot li xi drabi wkoll hija midruba muġuha bid-dnub tiegħu. Però s-saċerdot tiegħi huwa wkoll misteru ta' ħnina għaliex is-saċerdot huwa dak li jlaqqa lill-bqija tal-poplu tal-Alla ma' dan is-sens ta' ħnina fis-sagrament ta' qrar. Ġwanni Pawluttini jgħid li l-qrar, il-sagrament ta' qrar jinsab fi kriżi għal diversi raġunijiet. Primarjament jgħid għaliex fid-dinja naqas is-sens ta' dnub u wkoll anke minħabba illi is-sagramenti
ħafna nies jaħsbu li jistgħu jgħaddu mingħajrhom, jistgħu jgħaddu mingħajr il-Knisja. Però il-Papa jgħid ukoll li jista' jkun li f'ċerti ambjenti id-diffikultà li hemm bis-sagrament ta' qrar jistgħu jkunu s-saċerdoti stess. Is-saċerdoti stess għaliex huma stess ma jiddisponux lilhom nfushom biex iqarru, ma jkunux available. U allura huma stess hekk fil-ħajja tagħhom bħala saċerdoti ma jagħtux attenzjoni l-appostolat tas-sagrament ta' qrar, allura l-messaġġ li huma jkunu qegħdin waslu lill-istess membri tal-Knisja, lill-istess poplu talla, illi dan is-sagrament m'għandux daqshekk l-importanza tiegħu għaliex ma jkunx qed jiddedikaw il-ħin għalih. Hawnhekk ma nixtieqx niġġeneralizza qed nikkwota biss kliem il-Papa li iva jara li waħda mill-kriżi tas-sagrament tal-qrar tinsab anka fl-istess Knisja minħabba s-saċerdoti skont kif huma qegħdin jippreżentaw is-sagrament ta' qrar u kemm huma available għas-sagrament ta' qrar. Il-Papa Giovanni Paolo II jfakkar lis-saċerdoti li s-sagrament ta' qrar mhux xi psikoterapija, mhux xi ħaġa psikoloġika. Jgħid però fl-istess ħin iridu narfu wkoll li s-sagrament ta' qrar għandu effett uman ukoll fuq in-nies mo speċjali f'dinja fejn kulħadd iħossu parti minn massa. Il-massa li tħalli l-bniedem fl-aħħar mill-aħħar iżolat, iħossu waħdu. Jgħid fis-sagrament ta' qrar il-bniedem qed jirċievi l-attenzjoni umana tas-saċerdot u tgħin joħroġ minn dan is-sagrament iktar bniedem. Iħossu li mhux waħdu li l-persuna qed tisimgħu u tista' tifhmu. Jgħid is-saċerdot irid ikun konxu ta' din ir-realtà. F'din l-ittra l-Papa Giovanni Paolo II jagħti ftit ħanidu hekk kwalitajiet illi s-saċerdot għandu jkollu biex jeżerċita tajjeb anke l-Ministeru tas-Sagramenti Rikonċiljazzjoni. Hekk l-ewwel kwalità li jsemma hija li s-saċerdot irid ikun welcoming, bniedem illi hekk meta jmur in-nies iħossuhom il-qwajn minnu. Issa hekk fuq il-ħaġa nixtieq hekk ngħid xi ħaġa żgħira, ftakru li s-saċerdot huwa bniedem ukoll, ħajkun hemm momenti li ħajkun għajjien. Ħajkun momenti li forsi jixtieq iqara imma ħajjien fiżikament, ħajjien forsi x'għandu xi nkwiet fuq moħħu, xi nkwiet fil-parroċċja, xi nkwiet fil-familja. Is-saċerdot huwa bniedem li rridu nagħtu każ anke l-umanità tiegħu. Nkunu konxi li hija fl-umanità tiegħu li hemm il-grazza tal-li qed taħdem. U l-saċerdot irid tkun konxu li permezz tal-umanità tiegħu irid iwassal il-grazzja tal-Alla. Però ħallux id-djufija umana s-sejt tas-saċerdot tfixkinna. Ċertament għandna piż kbira aħna s-saċerdoti, però nixtieqkom ukoll maħbub minn tiegħi li tifhmuna. Biex qed ngħidan biex niskuża lil nfusna l-atteġġament tagħna ma jkunx dejjem tajjeb, dak li ħażin u ħażin. Qed ngħidan bissa biex inkunu konxi anke. Bħalma ħafna saċerdoti huma konxi tal-umanità tan-nies li jmorru għandhom iqerru, hemm bżonn li anke il-penitenti jkunu konxi tal-umanità anke tas-saċerdot. Is-saċerdot jgħid il-Papa wkoll għandu jkun semmieħ tajjeb, kapaċi jisma'. Kwalità vera importanti, nitolbu għas-saċerdoti tagħna li jkunu kapaċi jisimgħu mhux tant li jitkellmu ħafna, imma li jisimgħu ħafna u li jisimgħu mhux biss dak li l-penitent qed jgħid imma dak li mhux qed jgħid, jew dak qed jistħi jgħid, jew dak li qed jipprova jgħid, jew dak ma jixtieqx jgħid. Għax hija ħafna delikata fis-sagrament ta' qrar. Itolbu dan id-don għas-saċerdoti, id-don ta' smieħ. Is-smieħ fuq livell profond fil-ħajja tal-bniedem, fil-ħajja tal-penitenti. Tolbuha naħseb hija grazzja importanti li s-saċerdoti kollu. Il-Papa jgħid is-saċerdoti ikun kapaċi wkoll persuna li jidħol fi dialogu. Hemmhekk hija dialogu li s-saċerdot jidħol mal-penitent mhux ġast xi ħaġa ta' konvenjenza għax hemm bżonn biex jifhem aktar il-penitent, però naħseb jiena jirrifletti dialogu li Alla jagħmel mal-bniedem. Alla tagħna wera lilu nnifsu lill-bniedem ma baqassi qed Alla kellem il-Abrak, il-Iżak, il-Ġakob, il-Mosè, il-Elija, l-Eliseu, il-Ġeremija, il-profeti, kellem il-poplu tiegħu. U Alla jibqa' jkellem il-poplu tiegħu f'dan id-dialogu ta' salvazzjoni fis-sagrament ta' qrar permezz tas-saċerdot tkun kapaċi li jiddialoga, li jisma', li jitkellem. Il-Papa jgħid ukoll is-saċerdoti tkun aċċessibbli, tissibu biex tqer. Mhux ma ssibux, ġifieri li tkun hemm mod kif ikun aċċessibbli. U hawnhekk importanti jeżisti illi jiena nixtieq nagħmel di riflessjoni. Jekk irridu li s-saċerdoti tagħna jkunu aċċessibbli għalina s-sagrament ta' qrar, ma nistgħux nippretendu li s-saċerdoti rridu jagħmlu kollox fil-Knisja. Irridu ngħinuhom
illi f'dak nistgħu nagħmluh intom lajċi tmittu jdejkom u tagħmluh ukoll. Ovvjament is-saċerdoti jridu jarfu wkoll kif jiddelegaw lil-lajċi illi jagħmlu l-irwoli propri tagħhom. Però s-saċerdot ma jistax jagħmel kollox. Jekk jrid jagħmel kollox ħaġa ħadbati fil-ħajja saċerdotali tiegħu fil-ħajja tal-parroċċja tal-komunità li jmexxi. Per nagħmel enfasi biex is-saċerdot li nemmen ħafna s-saċerdoti hemm bżonn jieħdu deċiżjoni li jagħmlu l-apostli fil-bidu tal-Knisja. Meta kellhom ħafna xogħol qalu isma' dawk jagħmlu ħdiakni, aħna bżonn nagħtaw għat-talb għal predikazzjoni. Dak li ta' priorità għas-saċerdot. Is-sagramenti li hu biss jista' jamministrhom għalkemm is-saċerdot mhux jagħtem ma' sagramenti biss. Ma ta' kum affarijiet li jista' jagħmluhom ħaddieħor għandu jiddelegahom il-ħaddieħor u lajċi għandhom joffru mhux biex isommu ma' sekondarji għas-saċerdot le, max fil-komunità hemm doni u ministeri differenti. M'hemmx wieħed li jagħmel kollox, Alla mhux jekk poġġiha Knisja. Allora din l-aċċessibilità trid toħroġ anke minn varjetà ta' karizmi